Bil-fatti kollha żvelati u dak imressaq qudiemu, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ma kellux triq oħra għar li jikkonferma li bħala deputat parlamentari David Take kien kiser l-etika. Dan meta l-kumpaniji tiegħu ma ħallsux ammonti kbar ta' taxxa dovuti. Fil-fatt dan hu każ ieħor li jdur man-nuqqas ta' ħlas ta' taxxa bħal fil-każ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Fir-rapport tiegħu dwar David Take, il-Kummissarju għall-Standards George Hisler qal li la darba Take irriżenja u ma reġax ikkontesta l-elezzjoni qed jagħlaq il-każ. Kienet Cressida Gallia, llum deputat tal-Partit Laburista, li fetħet l-ilment mal-Kummissarju tal-Standards bi spjegazzjoni ċara u soda għaliex Take ma setax ma jinstabx ħati ta' ksur ta' etika b'mod partikolari wara dak li żvelaw il-gazzetti. Eventwalment komplew joħorġu iktar rapporti dwar l-evażjoni tat-taxxa tal-kumpaniji tiegħu li minkejja ħafna dikjarazzjonijiet pubbliċi li jagħmel qatt ma seta' jiġħad il-fatti magħrufa. L-aġir tal-Onorevoli Take jassumi dimensjoni oħra għaliex bħala membru parlamentari li konsistentement titkellem fuq il-governanza wieħed jistenna li jipprattika dak li tant jisħaq fuqu, kienet insistiet Gallia. U dak li riżulta mir-rapport ta' raġun fuq dak li qalet f'dan l-ilment. Jispikka fir-rapport kif David Take għal snin twal, magħruf kif jattakka lin-nies u kumpaniji personalment, talab lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika biex ma jsemmix il-kumpaniji tiegħu bl-isem, skontu biex ma ssirlhomx iktar ħsara billi diġà kienu sofrew danni minħabba l-pubbliċità li kien ġab miegħu il-każ. Intant fil-konklużjonijiet tiegħu l-Kummissarju għall-Standards qal ukoll li n-nuqqasijiet li s-sur Take wera fit-tmexxija tal-kumpaniji tiegħu jammontaw fil-fatt għal ksur tal-liġi. Iktar minn hekk anke d-dikjerazzjoni tal-assi ta' Take ma kienx kompluta kif suppost tant li ma nkludix dettalji ta' kumpaniji tiegħu. Dan wassal biex instab ħati ta' ksur etika.